Olyan hiad fej, Andrew, Andrew, spiegalom f'teċinu xoħalok. Aħna xoħalna wa li naraw teknoloġiji differenti biex dejjem inkunu nistgħu innaqsu il-konsum tad-dar u mhux bil-fors konsum, anka il-well-being, jiġifieri jekk inti tagħmel xi ħaġa biex tgħin għall-konsum, il-comfort tiegħek jista' wkoll jadatta għal dak l-applikazzjoni. Kważi tal-comfort kullimkien tidħolox. Comfort fil-verità, fil-verità. Inti jista' jkollok binja dar uffiċċju. Li ma jeħli xejn daw li jkun zero, però jkollok kesħa kbira doqgħod bil-ġaketta, tistagħmel dak l-approach, però għandek imbagħad comfort poverty. Li f'dak il-każ tlissi bil-bilanċ bejn il-comfort u l-enerġija biex tilħaq dak il-laqlan. Aħna waħda mill-xogħlijiet tagħna tkun li naraw kif nistgħu naddattaw jew dar li hija ġa mibnija u aħna mra affarijiet biex taddattaw, jew dar ġdida li ġeneralment tkun iktar faċli tagħmel iktar affarijiet fiha. Iktar faċli dement li tippjanahom, mhux hekk? Tippjanahom qabel jiġifieri planning, at planning stage kif qed naraw hekk ukoll f'tal-proġett, planning stage huwa essenzjali. Sewwa għax mbagħad meta once li għamel ġertu affarijiet ħad tkun iktar diffiċli ħad tiġi back to square one. Issa, ħafna min-nies ovvjament qed jarawna u daw għandhom diġà dar. Tajjeb, x'inhu hekk affarijiet ftit żgħar li tista' tagħmel biex kemm jista' jkun tgħin l-ambjent u tħossok aħjar fl-istess ħin. Mela, hemm ħafna xi wieħed jista' jagħmel, però jien ħobb naqshomhom fi stages. Mela, ħanibdew affarijiet li ma tiġ ebda sforz kbir jew ebda alterations kbar, alterazzjonijiet kbar biex tagħmel dak li għandek li trid tagħmel. Mela, pereżempju, waħda mill-iktar mill-istudju li għamilna waħda mill-iktar teknoloġi jew gadgets fid-dar li taħli li tuża mhux taħli tuża enerġija huwa biex issaħħan jew tkessaħ. Kemm l-ilma tsaħħan il-ma u kemm l-space, jiġifieri space heating jew space cooling. Dawk huma l-iktar tnejn li huma bl-Ingliżi jidhom energy hungry. L-iktar jikkonsma. L-iktar jitalgħu lek il-kont tad-dawl ukoll. L-aħħar iktar jitalgħu il-kont tad-dawl. Għal dak il-fin, għal dak l-aspett allura, mingħajr ma nbidlu xejn, però b'ċertu alterazzjonijiet fil-mod ta' kif nużawhom, nistgħu wkoll innaqsu dak l-energy demand tagħha. Jiena ngħid dejjem li biex inti tkun taf x'ħa tagħmel biex timprovja, trid ikollok trid timmeġerja. Bl-Ingliżi you have to measure to even. Biex lo tifhem il-problema biex tirranġa fuq. Allura, waħda wkoll qabel nidħlu fit-teknoloġija, waħda mill-affarijiet l-iktar trivjali li nagħmlu li dak li jkun iċċekka kemm qed jaħli kuljum. Jista' jagħmilha jew billi jmur kuljum quddiem il-meter tad-dawl f'każ ta' elektriku għax hemm l-ilma wkoll però f'każ ta' elektriku, jiċċekkja l-meter jew inkella llum għaw gadgets li huma irħas u ma tridx tagħmel xejn ta' barra minnhaw, tista' timmonitorja minn fuq it-tablet jew mobile jew laptop whatever u tkun taf inti id-demand tiegħek kif inhi tgħid nofsinhar jista' anke minute by minute illum aw daw l-daw. Eżempju tgħid mela fil-ħodu jiena persinkun ukoll naħallu ħafna iktar milli nkunu jew filgħaxi qabel nord. Dik hija trid tibda minn hemm għax inti have to measure. Sewwa l-ewwel. Once li qed tara fejn hija inti, tlaqt minn hemmhekk. Minn qed tgħid qatt taħli x amount of units per day. Ovvjament, il-units ma tax tgħid kemm suppost taħli, għax mhux kulħadd għandu l-istess lifestyle sewwa. Però dik trid tibda minn hemm. Is-second step kif għedna qabel huwa il-heating u l-cooling. Il-heating u l-cooling huma a big amount. Heating tal-ilma li ovvjament trid biex tinħaser speċjalment fix-xitwa trid issaħħan l-ilma, hemm ħafna teknoloġiji biex issaħħan, kollha jużaw l-enerġija u hemm teknoloġiji li huma iktar moderni li jaħlu inqas, jikkonsmaw inqas biex saħnu l-istess ammont ta' ilma.